Illum se nitkellem dwar servizz illi huwa importanti ħafna. Kellimni.com illi huwa servizz imħaddem u jaqa' taħt SOS Malta u miegħi għandi lil Graziella Schiavone illi tmexxi l-SOS Malta. Grazzi illi ġejta hawnhekk. Kien hu pjaċir ħafna nkellmek, Graziella, għaliex is-servizzi li tagħtu intom kemm ilkom il-waqfin issa, ilkom fuq 20 sena naħseb. Aktar minn 20 sena, kważi 30 sena. Ilkom kważi 30 sena u inti lek ukoll mal-SOS Malta. 14 sena. 14 sena. Ħanibdew bil-kellimni.com. Kellimni.com illum huwa servizz popolari fejn illi jilħaq tant nies illi jkunu f'diffikultajiet. Tispjega li ftit da servizz x'jagħmel u kemm ikolkom konkurrenza, ġifier kemm ikolkom domanda għalih. L-għannet, grazzi tal-istedina Marija, dejjem niġewek bi pjaċiru, nitkellem miegħek bi pjaċiru telespettaturi. Fil-fatt iva kellimni.com huwa programm illi kienet bdietu fil-fatt Claudia Taylor East żminilu u xi ħaġa illi meta ħadd over jiena għamilt mezz illi nibqa' nistinka biex jibqa' validu u jikber u nkompli nibni fuq dak li kienet bniet Claudia. Fil-fatt illum il-ġurnata nista' ngħid illi kellimni.com kiber tant illi qed jaħdem fuq 4 pilastri u daw l-4 pilastri huma s-servizz li huwa available online 24 siegħa kuljum u hemmhekk kull min kun ikollu bżonn jew irid jitkellem jew għandu bżonn is-support anke f'mumenti diffiċli ħafna bħal ħsibijiet ħżiena jista' jidħol online u jitkellem mal-professjonisti tagħna 24 siegħa. Pilastru ieħor huwa counseling, nofru counseling individwali. Bdejna wkoll counseling għal familji u koppji. Di bdejnija b'mod pilota is-sena l-oħra u dis-sena bi pjaċir ngħid illi ngranajna u qed ningranaw mhux ħażin. Mela kellimni.com mela wieħed jidħol fuq dan is-sit u x'hekk kellimni.com u 24 siegħa kuljum se jsib il-xi ħadd ikellmu b'mod professjonali. Mod professjonali. Kemm ikolkom talbiet għandek xi ftit ċifri? Iva, fil-fatt jekk inħarsu lejn is-sena l-oħra l-2025 u qed naraw illi mill-ewwel kważi 3 xhur ta' din is-sena huma simili n-numri. Jekk inħarsu lejn is-sena l-oħra fil-fatt ilħaqna kważi 7,000 aħna nsejħulhom ċett, is-7,000 ċett li daħlu online jitolbu l-għajnuna tagħna. Fis-sena. Fis-sena, iva. U dan qed jeskludi dawk in-nies illi approċċjawna l-counseling għat-terapija kif ukoll pilastru li xtaqt insemmi għax qabad mhux ħażin huma gruppi terapeutiċi. Fil-fatt is-sena l-oħra kellna 60 sezzjoni ta' f'ambitu ta' grupp. Min-naħa ta' counseling ilħaqna fil-fatt 96 klient, ġifieri għena 96 klient illi da kull wieħed bej wieħed u ieħor ikunu ħadu. Iva kollox b'xejn. Ikunu ħadu madwar 10-12 sessjoni u terapija għal familji dis-sena għandna diġà 4 familji li qed intuhom terapija, sessjonijiet li huma b'xejn. Kollox is-servizzi ta' kellimni.com u pratikament issa tajt is-servizzi kollha ta' SOS Malta huma b'xejn. Imma biex tmexxi servizz bħal dan għandek bżonn il-fondi. Is-servizzi tagħna huma b'xejn imma aħna rridu nħallsu lil dal-professjonisti li qed jagħtu b'mod dedikat ta' nista' ngħid u hawnhekk nixtieq pubblikament nirringrazzja l-Ministeru tal-Politika Soċjali għax kellimni.com fil-fatt huwa finanzjat minn dan il-Ministeru li jemmen ħafna f'kellimni għax din is-sena ftit ġimgħat fil-fatt. Għadna kemm iffirmajna il-ftehim il-ġdid għal daw 3 snin li ġejjin din is-sena, s-sena d-dieħla u ta' wara. U bi pjaċir ngħid illi hemmnu ħafna f'kellimni.com raġgħu tagħna dal-fondi biex inkomplu ngħinu aktar nies. Meta wieħed meta ta' il-kategoriji ġifieri dawk li jċemplu għal xi iċemplu l-iktar u x'inhuma l-kategoriji naf iħossuhom waħedhom sfidi mentali. Mela kemm insemmi punti li aħna mhux telefoni ma jidħlu online. Ikunu ċari mat-telespettaturi. Fil-fatt il-problemi ħansejħulhom hekk huma varji. Għandek problemi ta' ansjetà, depressjoni, solitudni, problemi ta' relazzjonijiet ma' sieħba, kwistjoni ta' inklużjoni ukoll, però u sfortunatament din qiegħda dejjem tiżdien ir-rata, problemi ta' fejn iħossu is-suicidal ideation.
dawn il-ħsibijiet koroħ li jistgħu jwassluhom biex itemmu ħajjithom jew jagħmlu ħsara xi jkollna każijiet fejn mhux neċessarjament li jwasslu għal suwiċidju imma jagħmlu ħsara lilhom infushom. U intom mbagħad ovvjament ma taħdmux waħedkom naf li intom dejjem mbagħad taħdmu ma' professjonisti oħra meta jċemplu bih dawn il-ħsibijiet ta' tmiem il-ħajja x'jiġri? Fil-fatt għandek varji, pereżempju qegħdin naraw li għandek minuri u ġieli jkollna minuri u li kont ħansemmi fil-fatt sfortunatament ġieli użu ta' sostanzi pereżempju biex iwaġġaw lilhom infushom jew jitemmu ħajjithom. Hemmhekk aħna nikkomunikaw ukoll ma' Child Protection Services. Però kuntatt importanti ħafna u li nsibu kollaborazzjoni kbira hija l-Pulizija. Għax aħna kif jidħlu daw it-tip ta' każijiet nikkomunikaw mal-Pulizija, speċjalment is-Cyber Crime Unit jekk ma nkunux nafu id-dettalji tal-persuna biex nilħu dil-persuna. Kont se nsaqsik, wieħed jista' jkellimkom b'mod anonimu jew ma jistax? Huwa servizz anonimu. Fil-fatt kellimni.com per se, ovvjament tal-counseling u l-terapija tal-familja, huwa servizz anonimu. Min jixtieq jidħol ħajtħol b'mod anonimu. Però meta inti għandek każ ta' urġenza, hemm din l-urġenza x'inti għandek persuna li ħadd waġġa lilha nnifisha, il-professjonisti b'mod vera strutturat u bil-għaqal jippruvaw jitkixfu għax dik hija l-kelma, mhux kulħadd ħajajdlek b'mod dirett u sempliċi u daqshekk, jippruvaw jitkixfu il-persuna fejn toqgħod xi mod ta' identifikazzjoni. Mhux dejjem jirnexxilhom. Meta ma jirnexxilhomx huwa l-mument fejn aħna nikkomunikaw mas-cybercrime, għandna l-mekkaniżmi tagħna b'ċertu data li toħroġ mis-sistema biex bekk jgħinuna nidentifikaw il-persuna u jkunu huma li jmorru l-ewwel fuq il-post biex joffru l-għajnuna tkompli minn hemmhekk. Sewwa, kont qed tgħid li intom bħala SOS Malta naf li taħdmu b'ħafna proġetti, ħafna servizzi. Kont qed tgħid li imma issa riċentament ilħaqtu ftehim għal servizz speċifiku għal priġunieri? Iva, fil-fatt il-ftehim wasal fl-aħħar fażijiet ta' diskussjoni u formalizzazzjoni tal-ftehim biex imbagħad jiġi firmat u bekk inkunu nistgħu innedu dal-programm, imma nista' ngħid li huwa programm għal qalbna ħafna, inna dal-aħħar sentejn naħdmu fuqu. X'inhu dal-programm? Dal-programm huwa l-ewwel nett finanzjament min-naħa tal-Ministeru tal-Politika Soċjali għax hu ħajkun ukoll qed jiffinanzja dal-programm. Dan il-programm ħajkun qed jgħin il-persuni illi qegħdin ġewwa l-ħabs imma waslu biex joħorġu mill-ħabs. U aħna ħanibdew naħdmu magħhom meta huma għadhom ġewwa. Daw ġifieri kollha ġifieri l-adulti u żgħar jew Bħalissa aħna qegħdin naħdmu mal-Aġenzija l-Aġenzija li tajn il-persuni li qegħdin ġewwa l-ħabs bażikament, jiġifieri ta' kordin. Bażikament qegħdin nitkellmu fuq adulti, maħniex qegħdin nittrattaw bħalissa iż-żgħar u dawk li huma minuri, però ma neskludux fil-futur li jista' jkun nespandu. Ovvjament iridu nibdew naraw kif ħammexxu dan il-programm huwa programm psikosoċjali. Tajjeb ngħid ukoll li hija xi ħaġa innovattiva fih għax ukoll ħajkun l-ewwel programm f'Malta iffirmat min-naħa tal-Gvern ma' żewġ NGOs. Il-fatt dan il-programm qegħdin nagħmluh b'kollaborazzjoni ma' Midlam għad-Dawl, qegħdin naħdmu tajjeb ħafna u ħajkun l-ewwel ftehim pubbliku bejn il-Gvern u żewġ NGOs. U x'ħaj joffri, x'ħaj jkun jinvolvi da servizz? Ġifieri inti qed tgħidu priġunier qiegħed fl-aħħar żmien tas-sentenza u x'hekk. Iva. U x'ħadd tkunu qed tagħmlu eżatt? Mela aħna li ħanibdew nagħmlu l-ewwel ma ħajsir fejn aħna ħanieħdu handover minn nies professjonisti mill-qasam tad-Dipartiment tal-Kura u Reintegrazzjoni u Edukazzjoni ġewwa il-ħabs biex naraw huma x'ikunu qegħdin jaħdmu ta' dak iż-żmien ikun għadu persuna fil-ħabs għax qed jagħmlu xogħol siewi ħafna. Aħna ħanieħdu handover biex aħna nkomplu nibnu fuq dak ix-xogħol li huma jkunu diġà qegħdin jagħmlu. U ħanenfasizzaw fil-fatt fuq terapija psikoloġika, medjazzjoni mal-familji min għandu familji u għal fini ta' dan il-programm id-definizzjoni ta' familja hija pjuttost wiesa'. Ġifieri qegħdin nifhmu biha mhux biss is-sieħeb sieħba il-ġenituri, imma qegħdin nifhmu wkoll anke dawk in-nies li jistgħu jkunu ħbieb illi wara diskussjoni anke mal-professjonisti tagħna nħossu li huwa taġġid għal persuna li ħirġa minn ġol ħabs li jagħmel kuntatt, jerġa' jagħmel kuntatt ma' dawn in-nies biex jgħinuh jintegra aħjar
fis-soċjetà. Hemm ukoll aspett soċjali. Min-naħa ta' aspett soċjali l-idea hija li aħna ħanoffrulhom għajnuna l-ewwel net biex ngħinuhom anka jitħarġu f'ċertu ħiliet bil-ħsieb li jsibu xogħol. Ġifieri għalkemm aħna bħala ORS għall-programm jismu ORS Opportunità għall-Bidu Aħjar. ORS. ORS, O-R-S? O-A-R-S. O-A-R-S. Opportunità għall-bidu aħjar. Għalkemm aħna bħala ORS ma nistgħux niggarantixxu xogħol, imma l-ħsieb tagħna huwa li nibnu pjattaforma fejn dawk in-negozji, kumpaniji li huma lesti li jagħtu ċans daw in-nies jerġgħu jintegraw u joffrulhom xogħol, joffrulhom impjieg, jidħlu fuq din il-pjattaforma biex bekk aħna nkunu nafu bihom, nkunu nafu anke x'ħiliet huma għandhom bżonn u bekk nistgħu nagħmlu dak li nistgħu ngħidu hekk il-matching concept fejn aħna għandna dal-persuni li ħarġu mill-ħabs u x'ħiliet għandhom. Nistgħu ngħinuhom jieħdu anke ċertu korsijiet biex itejbu l-ħiliet tagħhom u bekk inkunu nistgħu naraw x'impjieg ikun tajjeb għalihom. U aħna ħanajnu dal-proċess. Grazzi alla Schiavone il-ħin tar dawn l-ftit minuti għaddu malajr, però importanti ħafna l-informazzjoni li tajtni dik kienet Graziella Schiavone minn SOS Malta. Grazzi li segwejtuna.